Il-mira tagħna tibqa' l-awtorità tal-ippjanar u mhux il-pulizija. Dawn kienu l-kliem li saħħu fis-sqarrija il-Moviment Graffiti u l-Kamp Emerġenza Ambjent kif insistew li tħassib ewlieni jibqa' il-Fuel Service Stations Policy u l-imġieba offensiva tal-PA u mhux l-azzjonijiet tal-pulizija. Filwaqt li ringrazzjaw lil dawk kollha li wrew is-solidarjetà magħhom tul dawn l-aħħar jiem huma rikonoxxew li waqt l-azzjonijiet tal-ħamis li għadda ħafna uffiċjali tal-pulizija kienu qegħdin sempliċement jagħmlu xogħolhom. Huma spjegaw li għalkemm iddispjaċihom li wħud minn dawn l-uffiċjali tal-RIU eżaġeraw u qabdu kaxkru lill-attivisti minn onqhom u sansitra allegatament garaw tambur fiċċhom, stiednu lil kulħadd sabiex jiffoka fuq il-kwistjoni l-iktar urġenti 9 xhur wara li ġiet imwiegħda reviżjoni tal-Fuel Service Station Policy. Huma nsistew li din il-policy deskritta bħala waħda redikola għadha hemm mingħajr ebda riforma. Fis-sqarrija spjegaw li l-fatt li l-applikazzjoni għal pompa tal-petrol fiż-żejtun ġiet rifjutata hija xi ħaġa pożittiva imma mhux ta' sinifikat kbir. Dan hekk kif 4 pompi tal-petrol diġà ġew approvati f'dawn l-aħħar xhur, 11 l-applikazzjoni oħra għadhom iridu jiġu pproċessati u aktar applikazzjonijiet jistgħu jiġu sottomessi. Huma nsistew li b'kollox hemm id-daqs ta' 7 darbiet il-fossos tal-Furjana li jista' jittieħed tal-pompi tal-petrol fuq art agrikola u naturali. Il-Moviment Graffiti u Kamp Emerġenza Ambjent saħqu li l-azzjoni tal-ħamis li għadda kienet waħda ta' diżubbidjenza ċivili paċifika fil-kuntest ta' ċirkustanzi estremi. Dan hekk kif għalkemm l-awtoritajiet stess ammettew li din il-policy hija ħażina u għandha tinbidel, xorta waħda baqa' ma sar xejn. Huma saħqu li huwa kollu minnu li nħarġu sqarrijiet, intbagħtu emails lill-awtoritajiet tal-ippjanar u nkitbu artikli u saru konferenzi stampa, iżda xorta waħda kulħadd ġie kompletament injorat. Dan juri komplet l-istqarrija kif il-poter tal-iżviluppaturi ħareb barra l-kontroll demokratiku bir-riżultat li pajjiżna qed jinqered b'mod maġġel u l-futur tagħna fuq din il-gżira qed jispiċċa medded. Għalhekk ikkonkludew li jekk kif għamlu eżattament sentej ilu meta fetħu bil-forza il-grati ta' Manuel Island, il-ħamis li għadda għamlu azzjoni diretta biex iwaqfu dak li huwa deskritt minnhom bħala ġen.